98 persuna, il-maġġoranza tagħhom membri tal-korp jew raba u ħbieb tal-vittmi fl-inċident tal-ġimgħa irrikorrew biex jagħtu d-demm tul il-5 sigħat li kienet armata l-Mobile Unit tal-Bank tad-Demm is-Sibt filgħodu quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana. Dawn inaqdu mal-149 illi marru fil-Bank tad-Demm fi Gwardamanġa il-ġimgħa filgħaxija stess, fl-istess jum tal-inċident. Fil-waqt li l-korp tal-Pulizija du maqud fit-talb u fit-tama, l-uffiċjal tal-Special Intervention Unit Johan Vella ta' 40 sena għadu rikoverat fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei. TVM News jinsab informat li l-kondizzjoni tiegħu hija stabbli u madux fil-periklu tal-mewt, iżda xorta duet jirkupra fl-ITU minħabba l-ġrieħi serji li ġarrab f'wiċċu u fonqu. Kull persuna li resqed biex tagħti d-demm kellha l-istess ħsieb, li b'ġest sempliċi se tagħti tama lil min bħalissa qed jiġġieled tal-ħajtu. Hija xi ħaġa sabiħa xu wieħed minn ħutna jafu kulħadd irrelevanti f'liema dipartiment jaħdem u niedem li minn dejjem minn ta' quddiem li iħeġġeġ il-pulizija kollha speċjalment fejn jidħol well-being, saħħa, sports u dawn l-affarijiet. Etnejn li huma nafuhom hemm wieħed qed jiġġieled tal-ħajtu u l-inqas ħaġa nista' nagħmel nagħti ftit-demm minn semi. Tħoss safsa ta' qalb, speċjalment daħareġ għax-xogħol, għandu il-familja, għandu familja d-dar u għandu familja oħra u qisek kulħadd jidħol ġo xortu meta tisma' u nitolbu l-Alla li ma jdumx merġena qatt magħna qawwi sħiħ u mal-familja tiegħu. Quddiem il-Mobile Unit faċċata tad-depo id-Direttur Mediku tan-National Blood Transfusion Services Monique De Battista qalet li għalkemm il-livelli tad-demm fil-pajjiż mhumiex kritiċi, is-sajf dejjem iġib miegħu aktar pressjoni fuq il-provvista. Ġew ħafna pulizija, ġew ħafna qraba u ħbieb ta' min għandu xi ħadd fil-korp, jiġifieri dis-solidarjetà hija sabiħa ħafna. Filwaqt li l-investigazzjonijiet dwar l-isparatura għadhom għaddejjin il-ħsieb ta' ħafna jibqa' wieħed li Johan Vella ikompli jirkupra. Intant TVM News jinsab informati li John Aġus magħruf bħala Johnny tal-Alqa u ħuh se jitresqu l-qorti tul il-jum tal-ħadd. Aġus mistenni jiġi mixli bl-attentat taqtil tas-Surġent Johan Vella u l-Kuntistabbli Omar Sharif kif ukoll taż-żewġ ħaddiema li kienu qed jagħmlu xogħol ta' tikħil. F'konferenza tal-aħbarijiet tard il-ġimgħa filgħaxija l-Kummissarju Angelo Gafas spjega li l-motiv jidher li huwa marbut mal-binja li hemm bis-swit il-proprjetà taż-żewġ aggressuri. Il-Kummissarju spjega li fl-aħħar snin Aġus għamel rapporti fuq binja li bniet fuq proprjetà li kienet ta' membru tal-familja tiegħu u li nbiet lil terzi. Qal li Aġus beda jagħmel dawk li sejjaħ ir-rapporti ta' pretended rights għaliex kienu qed isiru dawn ix-xogħlijiet fuq l-istess sit ta' kostruzzjoni.